Il-Bank APS għadu qed jaħdem attivament fuq transazzjoni biex jakkwista 70% tal-isma tal-HSBC Malta. Fil-preżentazzjoni ta' riżultati finanzjarji għall-2024, il-kap eżekuttiv tal-APS Marcel Kassar qal li l-bank jikkomunika triq il-qudiem fil-mument propizju li indika li se jkun dalwaqt. Huwa qal li l-bank ilu xhur jipprepara internament għal din l-eventwalità u issa jinsab lest tal-istadju li jmiss ta' din it-transazzjoni potenzjali. It-tmexxija tal-bank ħabbret li l-grupp APS għala s-sena li għaddiet biqliħ qabel it-taxxa ta' 23.8 miljun euro li huwa 6.4 miljun inqas mis-sena l-oħra. Il-kap eżekuttiv spjega li dan ġara l-aktar minħabba tnaqqis fit-dħul net mill-limax. Żied jgħid li minkejja tnaqqis fil-profitt ir-riżultati juru għal darb'oħra li l-bank għandu sisin sodi ta' negozju. Il-qliħ tal-bank waħdu kien ta' 22.5 miljun euro. Ħabbar dividend gross ta' 3.4 ċentesmi għal kull sem li għad irid jiġi approvat mir-regolatur u mill-azzjonisti fil-laqgħa ġenerali annwali. Intqal is-sena l-oħra l-APS esperjenza żieda ta' 13% fil-klijenti biex issa għandu madwar 90,000 klient. Is-sena l-oħra il-bank ħareġ 2400 self għal djar u sellef total ta' 3.1 biljun euro, żieda ta' 500 miljun euro fuq is-sena ta' qabel. Id-depożiti tal-klijenti żdiedu wkoll b'532.8 miljun euro u laħqu 3.7 biljun euro. Is-sena l-oħra l-bank esperjenza żieda ta' 30% fit-transazzjonijiet bil-cards, l-assi totali tal-APS fit-tmiem is-sena l-oħra komplew jikbru biex laħqu l-4.2 biljun euro.